Inselm mill kom għakom mal edizzjoni uħra ta' in F'dawn il-jiem il-li għaddew il-knisja u l-papa Franġisku t fuq il-ġimam għadza u lejt. U taw perspettiva moderna ta' u mox il-li il-pajis id-dinja għanda ta' U biex nidiskutu dan u aktar għandimijaj l-fader Christopher Carwana domnikan il-lu saċerdot 15 sena. Grazzi tal-lilt għajt din l-istadina, fader Chris. Il-ġimam u lejt, ninsabu Fil-konkretem, ma dawx, s-sinifikat għandhom mill il-ġurnata f-fajizna? Dejni għal-żjed ġima importanti għal-kristjanizmu, il-għal-ġima il-li matula s l-iktar ġrajiet il-li iggalvanizzaw il-kristjanizmu u li taw fizjonomija l-fidi kristjana t-għul-żminijiet. il vanġelu mux il-teorija, jowx il-ideologija, u għal-ġabra ta' fatti il-li u il l liktar fatt importanti propju għal ta' Kristu mill-lumwiet. Allora il-ġimma maqatsa -ja, e dik il-ġimma illi fija l-Knisja terġa teħx, jisa terġa terriħersja għal poplo taħħa, dawn il-ġrajiet, imman bat ovjament tritt applikom għal kontest partikolari illi fieħneħxu. Aħna neħxu f'pajis fej il-Kristijanizmu u għar marbut ħafna mal-kultura u nġorru l-istess sfidi u l-istess opportunitajiet il-li għandhom pajjiżi oh. li ma kulturalment n-sara pal pal-Spanja, pal-Portugal, u għallura għandhe għawif u l-kultura u l-kultura stess li għandha id-dinamizmu taħħa intern li taħġen daw l-ġrajiet u t-esprimiju b-mod simboliku, b-mod figurativ, b-mod drammatiku, b-diversi modi. U għandi kombat l-liturġija tal-knisja li ja internament għandha l ħajja tal-talb taħħa, il-kult taħħa, għand dawn iż izzewċ għallura binari il-li fijo ġimam għadza et-topera. U l-knisja għand dajjem s-sejħa li tkun autentika u li dejjem t-fejja s-saffi u t-eduka l-kultura l-sfida e l-kultura kif tajt t-eduka mux tħalli l-rasa, ma li jinti t biex bix tkun t-kun bximot fidila li l-spirtu ġenwin tal-Vanġelu. Inti d li aħna għanna l-valu l-Kristjani li sauru dis soċieta Pero, ovvjament, u għastat tafat li il-reliġion u l-knisja Eda kull ma d-żmien dejjem jon sila is taħħa anka mill naraw mill fat li eh, il-parteċipazzjoni tan n-nies fil-liturġija, -fil fil-dakkollu li u religjus, ma tanċet naraw uħdaq seg, osu dan wa għafat, ġviet knisja u koltu rikonoċċieħ. Jistajkun li l-knisja spiċala relevanza taħha? Le, ma il-kultura mux automatikament et t-rispetta il-valuri kristjane, xil-kultura jaxaħħaġa illi taħti ati identità l-komunità, jaxaħħaġa illi taħti fizjonomija ta' idejat, ta' prioritajiet, u ta' pratika, u ta' użanzi folkloristiċi u kol, illi mux bil-fors ikunu et jġuri flessi fil-prattika tal-ħajja. L-sfida li ġib maħħad il-situazzjoni il-kultura kapacitatik in ftit passivi, illi li ma bħal parassiti saċħartu punt, illi li jumma jirċivu mill kultura identita, vantagġi, sens ta' koezjoni soċjali, imma li l-forsi xaqqasbis jinteressom, minn dak li jgħamil ġesu, jgħamil dak il-li jgħamil knisja u koll. Allora, em, dil-sfida jinti ta' għaddawit nejt, jt t t t imma l-isfida il-li għanda forsi knisja Ewropeja il-li tevangelizza il-kultura stess u li tlaqqa l-kultura ma' Kristu f'l-2018. Issa kif semmejt s-soċieta' għettin bide l-li għanda ċertu aġendi taħħa u ċertu perspettivi taħħad dwar l-ħajja, maħna dwar familja dwar l-aspetti kolla li dejjem huma kontroversja, għalix tantu importanti għal-knisja u koll, u dejjem knisja għandha rwol ta' om u ta' l illi t-forma il-kuxienzi. U li ma' tħalix il-kuxienzi bis bħala sentiment, bħala feeling, bħala suġġettivizmu, imma kuxienza formata, edukata u għanke matura. Pero madwar dwar 50% tal-poplu f ma jattendix il-knisja, l qoddis l attivitajiet liturġiċi, din mhix indikazzjoni li il-persuna, il il-persun, il-publiku, il-bniedem, għet jajdlek jimminix interessat għal messagġ tijak, u għallura dak, dak, dak il messagġ intil l-għet jissa. Kif sa tuasslu li jilu? Ejjina għsepp li l indikazzjoni tal-fatt li għatma sema verament il messagġ u il-forsi dik il-kultura li samit fil-bidu kienet ta' ostaklu kważi bħal-gverta il-li il-poplu l vuċi ta' ġesu u tal-knisja verament. Mara kultura il-li l-poplu kważi id-diskustatu kultant jew il-li għatattu l-abtit il-li tant rat nuqasta autentiċita' f'dil-kultura il-li z per eżempju ma' iġtequx il-li kollu kristjanizmu kulturali ma mekk il-Vangelu, Kristu, ħaj s minnu u ħassibom il fil-knisja, ħassibom fil, fil gruppi li għandhom, fil-movimenti li għandhom. Jina e verament ringrazzja l-alla tal-inġi espost tal-diversi frijaj tal-knisja li huma ħajin, huma dinamiċi, huma vibranti, għax fihom il-żazax. Imma e xtin fihom kollha illi mhumiex skjavi ta' model kulturali. Huma e pjuttost espressjoni għawija ta' kristjanizmu frisk, autentiku u anke li jitkellem il-lingwaġġ ta' żazax Illi għandhom domandi dwar ix-xjenza, domandi dwar l-etika, domandi dwar autenticità politika, domandi dwar l-ambjent, u għallura, meta l knisja daw il-domandi tuġi bom l-om, jizza zaħiġu, għaxer għaw l-fidi ija daw l-intellettuali. Mux abdikazzjoni tal-raġuni, imma għanzi u għammot verament autentiku sħiħu matur u responsabli ta' kifteix il-fidi. Semmejt iż-żazah fil-ġranet li għaddew il-papa kellu laqa Um, mazzazax fejn dawna kol prezentawlu rapport bisfidi s l-iskontuma um, il-Knisja għanda t fosthom fostom il-gender issues, um, l omosesswalità il-burokrazija fil-Knisja, il-korruzzjoni fil-Knisja u da u l-papa mfatti il-palm wassal dan l-messaċ li juma għandhom ikunu l-porta l-vuċi tal-Zazax. Assolutament. U Zazax għandhom ikunu l-vuċi tal-knisja u kol u ma jibqawx passivi forsi bħal ma jamlu l-adulti. Iż-Zazax l-għandek del sfida mux ovvjel għet wasru l-ek messaċ l-għandek bżont imbidel? dubju.

Em korruzzjoni fil-Knisja għax hemm jien fiha għax inġib id-dnub fil-Knisja wkoll. Knisja mhijiex biex vera l-komunità ta' nis noċenti puri trasparenti u dejjem koherenti ma nis nismedin bin li anki huma konvertu. Però fuq level ta' struttura kif semmejt meta e, din ħduha for granted u ma nkunux verament attenti u professjonali u l-Knisja talmet ħafna minn dall aspett anki e, fejn l-burokraziji u ta' tasfija u ta' kif tajt. ta' rinnovament u reforma strutturali, li Saru diversi sforzi, għatfadar xisir, jena minix espert teknokratiku f'da laffariet, pero jidir il e, li illi il-papiet reċenti għamlu sforzi biex juma jindirizzaw ċertu sadid ħa strutturali li kienem fil-proċessi tal-knisja biex jikunu iktar sħahu autentiċi u jitrazmettu izjet umanita. Pero, għadejjem sforzi, għadejjem proġett, work in progress, peċi illi għatmu u est għatfadar ħafna xisir. U sammejt ċertu issues pal gender issues illi ma tant sensittivi għal tant nis madwar id-dinja u l-Knisja dejjem qed tindirizzhom issa Franġisku minn banda ma jfissitx il-kleru, ma jfissitx il saċerdoti anzi għandu klim pjuttost ta' sfida u ta' provokazzjoni biex jurihom x responsabiltajiet kbar għandhom fl-evangelizzazzjoni u anke fil-koerenza ta' ħajja tagħhom personali. Bil-banda l-oħra qed juri kompassjoni modrija kbira lejn daw l weġat jew inkela daw identità li għandna fis-soċjetà u Għal kif anki ma mhumiex esclużi minn Knisja. A min jagħmel l-argument li l-Knisja mhix differenti minn Gvern ta' pajjiż, x'tgħidlu? Hija differenti ħafna f'ħafna modi liwni. Il-Knisja m'għandix poter politiku, għanda lebda interess li kolla poter politiku. Għanda influenza politiku. Għanda impat kbir għaxija autorita morali. U għandu jkunek, għalli għalix ma nafx li ma soċieta tista tajt u tiftaħar li għal libera u ti promove l-espressjoni għek tiċensura għank l knisja muxek? Għalli l-knisja għija kuxenza morali, edukativa li taħt kontribut trement t l-sekli fuq diversi livelli soċjali, edukativi, ta' karita, ta' formazzjoni, anke ta' kultura, kif semmejna. u għajiva għanda impat kbir, pero kem jista jkun taħrab mill-li autorita politika u naħsib il-li batajna xiftijt ma tal-knisja kienet dejjem rip izzajiet forsi ta' autorita politika to l U iktar ma tissaffa minn dakit tip ta' legami, min dakit tip ta' ta' pizijiet, iktar tista' tkun autentika li il-mandat li ta' Sidna Ġesu Kristu. Għan jaw ftit fuq il-pajizna bħala svidi tijaw. Tull dawna ħara xar snin rajna numru ta' libertajiet ċivili li taw l-pajiz u l-nies li kienu ilom jajdu il-li jishtiqwom, kellek iġifiri il-li tal-homosessualita tal li jenataw id-dritt li jizzewġu, id-dritt li jaddottaw, kellek id-divorzju, tħul ta' id divorzju e, Issa u kol jissemma, pero għadu fil-bidu ħafna il-kunċet tal-abort. U d-dimdaw, kiku Kristu kiku kellu jiġi il-lum il-ġurnata? Kif kien ikun diff? Xie għidilom? Xie messaċ se għidilom Meta naraw il ħafna minnom dannis et jużaw dan il- Daw l-affariet il-li għadna kem semejna, daw l-introduzzjonijiet f-pajizna. Jekk kualita fil personalità ta' ġesu, il-li ma jakkomodax ċertu trends ta' soċieta jew tal l Ma il-prezenza hija bħal dawl il-li tikxef il realtà tal l-karatru ta' l-personalita' għumana. ma kien xaħat il-li jissoġetta ruħu għall-opinjoni ta' n-nis bil-maqlub. Għanzi, għu li bautorita' kbira jallem jidawal u jgwida, tantu għek spiċa msallab. Da ma spiċaċ imesċi pajis, jubġe maġoranza ċabċablu, ma spiċaċ totalment izolat u msallab. Issa, biex li knisja titt però pero li knisja xoħla i, illi teħduqa, tinforma, u nasip li imċertu prinċipi illi knisja zgur li għatmu ħatħalli. talim klassi A għal etorosessuali u talim klassi B għal homosessuali, għanda talim universal dwar il-sessualita' il-japplika għal kullħat u xinu l-istat tijaw, xinu l-vokazzjoni tijaw u xinu l orientament tijaw ta' gender. Mandux talim specifiku għalik għaxinti għoma sessuali, ma' batan ti talim differenti u prinċipi uħrajn għaxin mentiċ, assolutament. Għanna talim ujħet li japplika għal kullħat dwar il-ġisem uman, dwar l-emozjonijiet, dwar il-sens ta' sessualita' dwar il-ġenitalita' u dwar l-mħabba u l-fedeltà. U ta' Eżwieċ, huwa l-iktar kuntest importanti u liktar wieħed privileġġjat fejn wieħed jista' l-imħabba sesswali b'mod fidil u li jkun ukoll miftuħa għall-ħajja li hija ċellula sħiħa tas-soċjetàx. Pero jiena dejjem nagħmel l-argument li jekk intaħd itħol parti mill-Knisja, inti ma tistax ikollok la art men ġifir jow inti ħat t-tħol aġverament ta' partijeni għaldik il-soċieta, jow inti għala t ma saċ iż-zomma inter u t-mur t-sapporti għal-Milan, ċtakajja, pero minna l ohra jekk il-knisja li l-ħin kollu nisimaw għadi, jenna snin tu għal li għanda t-ġeddet u forsi t-konfrant aktar realtajiet, jistajkun li l-sa t-tla fil-sinifikat taħħa u l-ussaħħa taħħa għet noqorbu lejde situazzjoni? Ma tanċ toġobni l-analogija tal-knisja ma klab, bax ħafnu din, anki fin minn knisja stess l tanċ Il-knisja, ma naħsibxi li nistaw narawa blaħjar mod pala grupp ta' regoli, jew gruppi li meċi mir-regoli, l-knisja ija la' ta' n-nis, il-komunità' ta' n-nis illi irċevew l-ġesuf fil ħajja ta'ħħom, u li jaċċatta' bħala li bentalla, bħala l-feddej tal-bnidem, għaxnafu janna bżon nġu salvati, reskattati minn kondizjoni ta' dnub, tal-ħazen morali, tal-egoizmu li janna, u taċċetta d-dawl tijaw. Imman bat, kol, it-taqbida interna illi kull wieħed wahda minna irriti jaffaċja, skont situazzjoni tijaw. Issa, inti għat li knisja għandha bżon tġeddet, għandha bżon tġeddet fuq ħafna livelli, għalek jisiru konċili, reformi, li għet nsemmeti livell strutturali, l-struttura taħħa, għal kem forse ija tajba kifini, imma id persuni li meċu l-strutturi madwar id-dinja tnajt, għandha bżon dajem ikollon formazzjoni iktar fit meċija, kif fil-professionalita tagħhom fil-mod kif jamlu xor. Għandha bżon tġeddet fuq livell ta' evangelizzazzjoni, kem il-kleru u għaf li indirizza l-sfidi l mixienza per eżempju. Uh -huh. e, Kemm il-kleru tagħna iħossu komdu do dwar il ħolqien inta alla u l-evoluzzjoni u juri kif daw u ma kompatibli. U ma jibżax jaffronta ċertu topics fil-pridke taħħan, per eżempju. Dawna, zgulli jem xol gbir jisir, u l-knisja għed investi u għanda bżon t-investi ħafna iktar. L-knisja u kol tal-met t-investi fuq il-formazzjoni stess, ċertu saċċertat taħħan, Fej kun għanna għaraw ċertu issues narom bism l spirituali, il-lumet t ma kemm il spet psikologiku u man. per eżempju, il-maturità emozjonali fl-kleru, mux vera. dinja jgħja tema verament importanti u jgħja tħares lejn seminarji madwar id-dinja, jgħja t sforz kbir gbir ħafna u mifrux biex il persuni li jgħju a għas-saċerdozju jgħja d-domin skrutinju ħafna izjed sħiħ u iktar t-rakontabli. Minix fil-kapacita li nitkellem fuq xi f-pajzi uħrax li statistika f pero f-Malta zgur li jgħja s-sejħa s-saċerdozju t Iti kollu kien qas numru ta' saċerdoti li jittlu um, fis sena Jista' kun l-wasar li kif qalu għan kazzazax lil-papa, ji jikonsidraw in nisa Niddubita, il-nuqqas ta' vokazzjonijiet mbiex sintomu dirett ta' nuqqas ta' fidi, ma' ija pittu sintomu ta' familja li għagħi izzar. Allora, kunċet demografiku, ziet mill-li ekklesiologiku, għaber keni familji għibar b'ħafna u keni purduċu iktar sacerdoti iktar sarijiet, u iktar sorijiet u reliġjużi. Illum għandek familji bwilt wieħed l l u ta' kem dik il-familja tuħu li tipromuovi s saċordotiju għal-wilt uniku ta' xom jew t-nejn għalken għemmim eċċazzjonijiet u għal, u mux nġudek għal il-ħat. Għal għan l-ewel fattur, il-fattur primarju tal-nuqqas ta' vokazzjonijiet fin fin natura stessa saċerdozju, imma piuttost mil-familja. Il-familja illi naqset ħafna fil-ħajja, imma diċ miftuħ għal-ħajja, dinja endemika fil-Europa, u ħalqot ħafna problemi uħrajn. Etesmal toni tony Blair, jil-menta il-soċieta xieħet u kibret u memx futur. Imma dikja konsegwenza ta' mentalita' kontraġettiva, li ħana ħaddanna mil-ħamsinijiet il qoddim Dak u Ma naħsibx li s-soluzzjoni tkun ordinazzjoni femminili, għal minnu jiena ma jidirlix illi li bħal edha fuq l-agenda fil-Knisja, jistaj kikuwet li saċerdozju mizzewġin, Iva, għax diġa esperiment ta' ordinarijat ta' Kemi forsi ma femmek, ġifiri għettajt li saċerdozju zewġin li jistaw jizzewġi. Illa liġ mi essenzjali għall-ordinazzjoni illi persona ma fi knisja kattolika romana, ija kondizjoni li biex tkun sacerdot, tkun ċelibi, ma t-zzewieċ. Pero mi jiex min natura intrinsika ta' sagrament il-li persona ma tkunx min zewġa. Tan il-li meta irċevejna ordinarijat mill anglikani li saru kattoliċi, jom bil-pakket sħieħ, bil inkluż il-posters taħħam li kienu mizzewġin u ordnajn jom għas-sacerdotzju. E, Ma jemx fuq level teoretiku kunċet t'wali f xi siw xaħġa il-ja ma mal-ħajja meż-żewġa. Pa l-issa kondizjoni neċessarja biex jgħtġi ordnat s iva, li tkun ċellibi. Pero l-knisja t-istatta me d ul-terjuri u toħloq spazji l-qoddim, pero naftit il-bot minn dak. Inti biwihet u jħor, bħala fader Kristoffer t taqbel maħħadi? Ujħet jistaj kun sidra, pero ħafna prudenti illa lix il saċerdozju u ħafna, ħafna, ħafna enerġija u ħin u mill-esperienza tijaj personali ma nafx kif tista tiħuħsib mara u familja u tijom l-enerġija u l-imħabba il-li il-om u tkunu kol moti dak il mod komplet għal-poplu ta' għalla. Xinaħa ħadd ħadbati zgur. Il-knisja dal-laħar u kol tkelmet dwar l-ixju tal-ambjent l-ambjent li mandu xieġi sfruttat, li mannix nilabu man natura, mannix nispekulaw -la man fil-ambjent dal-binja saġerat, etc., etc. U um, għanda kummissjoni u koll knisja kummissjoni tal-ambjent, dwar l-ambjent. Um, L-Knisja għanda titħol f'dal-affarijiet imma? kifet fil-bidu, għemin, soċieta li t-promuvi l-libertat l-espressjoni, mandiċ t-ċensura l-ħat, maġ vera għalli vidi, l il-knisja fuq xaħġa, aħseb u għara fuq aspetti li juma word universali. Il-knisja naħseb għanda dritt t fuq dak kollu li huwa word ta' kull ħat, specialment l-ambjent. Jek kem dokument fil-knisja, il-lirċiva apprezzament, endorsement universali, anki minn nis li ma jahmlu ix, kienet l-enċiklika ta' papa prezenti, laudato si, dwar l-ambjent. Kita penċiklika fej u ġibbet il-kuxjenza tal-gvernijiet tal-dinja kolla u tal-nis kolla biex iħarsu iktar il-wirt ambientali, naturali li għanna li jibda kemmin natura. كيف السيبا في الدنيا كيف كل من هاي أو مناستيس أنا أحسب لي على حرس الكنيسة ما تتكلم مش بيشتهد وكان كيف أولا بيانت تك في السكيال تانا اللي هين دوار نتكلم دوار لابيانت والأكولوجية وفي من أكتر للهاية ميش حاجة أتوميكا إما تدبند من سيستيما والورا الهاية بيش تفيو تتكون رسبتاتا السيستيما سهيس أشيك هلا كل هاتيباتي أنا أحسب اللي و أبليغو تتكلم دوار لابيانت ودوار الرسبونسابل تالي عنا كيف لزفو جوبو انت تهوصل <applause> لفورسي الكنيسيا u maftid daw kinnis fija fiħdana illi jitkelmu fl aspet lokali etnajt illi jitkelmu u juru xin l-opinjoni taħħom ġvira parti l of presenti illi illi naħseb illi u għet mill ftitar isfijiet illi kenna illi u għa verament jieħingajġja ma' s-soċieta. Pero taħseb illi li għasal izmin illi il-membri tal-knisja stess ikunu għaktar voċiferi f'dak li jazbu. Issa fer intom ikun narta ħadd l-opportunità ikollkom dejjem isu mass meeting żaj. ma? L-ewelet, verament, kif samiet għanna arċisqof il-li huwa kompetenti ħafna f'diversi aspetti, kem fit-meċija, kif u kol fil-mod kif jesprimi ruħu b-mod ċar, u ma jibżaxi kun autentiku u lejali lejn Kristu. Allora, dakku għamu modella saċerdoti li bħama l-arċisqof jindirizza bċertu maturita' u bċertu fedeltà it talim ta' Sidna ġesu Kristu, anki l-kleru għandu jgħamal bħalu. Mwiex ir-wol ta' li jesprimu vizjoni taħħom personali opinjoni, specialment politika, specialment f'komunità bħalma jimaltija il tant tan-sensittiva l-ċertu st-arrit politiċi jena partidġani ħafna in-wedġawax n-assoċja u ma kollox, uġvera. Allora jem ċertu prudenza pastorali il-li kullħat rrit jadotta. Pero n-iċtiqner sa' lejk nisja matura li tesprimi esprimi fuq kollox bċertu libertà, n-għalmat ħossa f-għata, jina ħna t dwar ċensura, ħaġa ħazina il-li ċensura t-neħit mot indiskriminat u dil-pornografija jgħadċessabli accessibli tant b-mod faċli u bat nistennew ninnis ikunu maturi sessualment, nistaġbu li zazax l-lum tal tant eċetati dinja erotika u sessuali, jek tajn jom tant pornografija. Ġveri, jem tensjoni, jem inkompatibilita bejda u laffariet. U k'nisi għandhom t u t-ġbet l-attenzjoni, jisma, il-pornografija miex laħjar mod kif intedu għalli sessualita, li il-fedelta, li il-kontrol u l-maturita personali, etc. Mm-hmm. fra opinioni allura il-knisja, xandat għame liktar biex Daw it-tip ta' mesaġġi jaslu iktar lil kulħadd, anke għal dawk illi ma jattendux il-Knisja, biex għax ovvjament inti waslet wassal messaġġ barra fil-pubbliku. Inti ovvjament ħattira iktar nies, eżin, ħajsemma leħnek ma' iktar nies. ċa' inti fl-opinjoni tiegħek. X'għandha tagħmel il-knisja biex di Um, tindirizzaw? Hemm diversi sfidi, hemm sfidi li juma interni, per reżempju il-liturġija fil-knisja tana fil-knisja taħna, il-mod kif tifġi prezentata tal oddisa Jekk uh -huh. eh, ma jkunx preparazzjoni sabiħa, matura, anki fuq livell estetiku, jekk persona allora, il uh -huh. Bax, ma tħossix mill uwa fċertu ambjent biex titlob, allura il-persuni mus sejmurru jemmek iktar biex jisimaw l-kelma talla u biex jitolbax ma xkomdi mill-quwa jnubxi ma kienx jem dik il rezonanza interna. U mbaħt l-evangelizzazzjoni, kif intħat t-tkellem ma Issa jidhir li jen l-knisja t-tkellem ħafna ma xienzijati, niddubta ta' kem il-komunita xientifika jiex interesata i t-tkellem ma l-knisja. Għivir diversi dibattiti barra minn Malta, bejn nis jirreprezentaw l-kristjanizmu, ma li illi liktar vuċi dogmatika u intoleranti kienet ta' xienzijat u mhux tal-Knisja. Ġifieri jidhir li l-Kristjaneżmu miftuħ ħafna biex jidħol fi dialogu ma' kull settur tal-ħajja, mill-ekonomija, mix-xjenza, mill-psikoloġija, għandha x'tallem, għandha x'tajt u għandha jkoll x'ti tallem. ma x-xjenzat, m'għandi il psikologu ma l-avukat, m'għandi kulħadd. Ġifieri hija miftuħa ħafna biex tinforma ruha. Fuq il-livell intern, is-saċerdoti u l-kleru l-katekisti dejjem għandhom bżonn ikunu miftuħin għall-informazzjoni l-iskoperti ġodda li għandna u l modelli kol. B'mod kritiku, il-modelli la xienza, xie xienza mi jiex assoluta, tiddependi minn lingwaċ, min modelli, minn teoriji, minn kunċetti, li tu l jiġu u kol edukati, informati, kultant korretti, u vera. Allura, knisja tittkun dejjem minn formata u fuq il-monitor taħħa din l-evoluzjoni Da l li għandek naqbel mia u għandu importanti li jisir, pero l-poplu in ġenerali, il-dak l-individu, il l-qas bis jinteressa li l-Quddis biex jisma daw l-argumenti. Kif se t-prova t-ilħu għalmenu mux biex jġibu l-Quddis imma biex għalmenu turieħ li jem messaġ differenti. Il-Knisja f'dak il-rigwajt, apparti li jorra jitkellem l of jitkellem il-Papa ma dawnu ma l-autoritajiet tal-Knisja. Ma ki il-Knisja per se? Dik li Kristu kien sejħela jja familja jja li tersaq lej. Kif min dak il-Nis انت حسب اللي مبارك مثلا سوشيالي، سوشيال ميديا، التكنولوجيا، ال داك اللي تجري برا الجلوباليزازيون داو ما كلها ديستراكشنز ما ندخلوش في النص اللي الكنيسه هي بس الجيراركيه، هي بس البني، l-knisja għja l-insara kolla, l-mandin kolla. Tik tinkludi il-familji, il-mizzewġin, kull minn kull-min mis misma sijtan ġesu Kristu fil-mamudija u għan nisrani. Għadura il-responsabilta ta' kull ta' kull-individu, għan kif u l-level verament interpersonali, il-li jesprimi l-ħnina, l-kompassjoni u l-ġustizja tal-vanġelu. F'kull ambjent, fuq il-posta xol, fil-divertiment, u propju għamek su, li għanna nabdikaw min dik il-responsabilta, kif nħorġu mill-Knisja u inħossuna intimidati minn soċieta sekulari u nibżaw nitkelmu dwar l-imħabba ta' ġesu anki ma' minnu forsi barra minn l-knisja. Ġifiri, e responsabilta, e task li għandu kull nisrani, mux bis il-ġerarkija strutturali, jew man kidaw kulli bximot jappartij għanju għal knisja. Fil-bidu, inti semmejt li l-knisja jaw kol mamula minn nismi tembin. Iva. Pero il-Knisja u koll għanda sfida illi il-membri taħħa, specialment il-saċerdoti, illi jumma il-membri taħħa, kemm jista jkun jgħatu eżempju u mux bil-maqlub. Pero l oħrajti koll kazijiet illi l knisja miex għed t-pogġa f'dawl-tajjeb, specialment fejjitlu skandli, abus fuq it-fall, korruzzjoni, dan mwix għed jitfa' aktar dawl ikraħ fuq il-knisja u n-nis. Tajt, inti kif inti differenti minn persuna oħra. In kif nistan ħares lejk u najt, eh, dak u għal-eżempju li kisun posti kolli. Bil-għadju daw kbar li ħna ġorru, il-kolka maħna, samejna fil-bidu vera, il il-knisja ija komunitata mid bin li għandhom zon iġum fejqa u fil-grupp ta' ġesu stess kellek il-ġuda il-li tradisġa l-ġesu u jinti għatma kellek inti situazzjoni klinikament trasparenti u perfetta Dejba mill il-patologi li s-sebarra -il knisja xasib ukoll kol l-knisja u dak għal miraklu il-li minkeja id-difetti u l-fragilita umana il-knisja dejjem tikber, dejjem t dejjem hija ħajja u vibranti għax hemm l-Ispirtu Santo fija. Però hija e, responsabilta kbira li għandha l-Knisja illi teduka saċerdoti tagħha u tiffurmhom u tiħosib illi, illi li issegwi każijiet u il ma' fitmi u għek biex jituri il-ġustizja taħħa li għennet u xferra u umana la' kontabilita u maħna il-kolka maħna għanġorru. Jemma nistawx nkunu etnipritka kristu umbat umbat nwedġu il-poplu taħla, eġveri jemżon il-li nkunu dejjem kem jista jkun up to standard u koerenti ma' il li u kienem Dominikan Inglis Simon Tagwell darba li s Dot u l-ipokrita professionali. Illa li kemu u għal-bot mill tal-Vangelu imma u mandat Responsabilta imbaut fil-dinja biex l-ewel net li uġi maħfur. Jipritka l-maħfra ta' għaxu l-ewel wijhet li esperienza u ġarrab il maħfra l-modrija u l-fejqan li juffri jesu. Ma fl-istess hinna fu dil-kolka maħna għanna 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 morda, għanna bżon verament fejqan kbir. Pero kifet fil-bidu maħna stawx li il-knisja għed ħafna fil-formazzjoni ta' maturita' umana kif ukoll intellettuali u spirituali tas-saċerdoti tagħha. Qabel l lisfijiet kunu jaħsbu li ċertu ċertu kriżijiet kienu biss krizijiet spirituali kienu biss dnubiet speċi, il-lumna nafu li dawn huma kundizzjonijiet umani jew patterns repetittivi f'personalità li huma inkompatibbli mal-ħajja saċerdotali. Allura hemm iktar attenzjoni u kawtela vera. Grazzi, Father Christopher Caruana, tal-li għajd di l-sadina u nishti il lejt it tajjeb Jiena nisidinkom il dan il-program fuq il-port tana www.independent.com.mt kifu kol fuq favorite channel. Aħna, ta' molta independent, nishti ulkom il-kol lejt it tajjeb Grazzi, hafna.